Aħna konna fuq in-naħa tas-sewwa u kellna raġun. Hekk saħaq l-unika membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista tal-1956 li għaddu fostna, Salvu Sant. 60 sena wara l-ġim post idnu pil-mejjet mill-Knisja, immexxija dak iż-żmien mill-Arċisqof Mikil Gonzi, Salvu Sant poġġa magħna l-intervista. Ifisser ħaġa waħda. Aħna kellna raġun dak iż-żmien. Fimt? Inħarsu għal dak iż-żmien b'ċertu sodisfazzjon. Ħadd ieħor jipprova jnessihom dak l-affarijiet. Salvu Sant irrakkonta magħna kif il-Knisja kienet ħarġet kontra l-integration li rid il-Gvern ta' Mintoff fil-ħamsinijiet biex pajjiżna jsir ħaġa waħda mar-Renju Unit u jkollu l-istess livelli ta' għixin li kellu dak iż-żmien il-ħakkim f'daru. Spjega li l-interdett fis-snin fejn il-Knisja kellha saħħa enormi fisser żmien diffiċli. Sena wara il-partit ħares tqarrija x'nemmnu ma nemmnux u għax l-affarijiet li da u taw l-interdett ukoll il-partit. Issa tinsiex 60 sena ilu meta qed tħattu qed ċertifikat tal-Mamudija kont dik tiddependi Monte Cappellan. L-interdett fisser li jekk imqar taqra l-Gazzetta tal-Partit Laburista kont qed tagħmel idnu bil-mejjed. Fi frar tal-1962 saret elezzjoni ġenerali li minkejja dnu bil-mejjed għal dawk li appoġġjaw il-Partit Laburista iżjed minn 51,000 votant ivvutaw lil partit tal-ħaddiema. Dawn kienu tassew soldati tal-azzar. Salvu Sant irrakkonta magħna dwar x'kien jiġri waqt il-meetings tal-Partit Laburista f'dawn iż-żminijiet hekk kif kienu jsiru diversi protesti fejn anke kienu jeqilgħu it-tajjir u jdoqqu qniepel. Irrakkonta x'ġara wara wieħed mill-meetings f'Għawdex. Meta nżilna biex niżlu bil-vapur dak iż-żmien biċċa vapur wieħed kien jaħdem u kien hemm xi tliet vjaġġi. U naqelaw xi abba ġebel minn hemm fuq. U niftakar kien hemm wieħed ġew Carbonaro l mbagħad sar sindku ta' Bormla, kienu qasmu rasu u daħħalni f'garaxx hemm. Niftakar kont tajtu il-maktub, u kien hemm Digre l-Kummissar tal-Pulizija. Qedlu bit-tixtarx li ma jagħmlu. Qedlu minn hemm fuq qedlu barra ġebel u da. U kanna biċċa xogħol għax vapur ġi reġa' ġi l-vapur kien hemm il-ħin. 60 sena wara, it-tbatijiet ta' dawn in-nies ma jintesgħux u l-interdett jibqa' bla dubju teba' sewda fl-istorja politika Maltija.